Mill-investigazzjonijiet tagħha l-pulizija tqies li kien l-Albaniż Daniel Muka li spara u qatel lil Dr. Christian Pandolfino u l-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski. Sorsi li tkellmu ma' News għalunna li sija twal ta' investigazzjoni waslu sabiex il-pulizija tinsab viċin ħafna li solvi kompletament dan l-omiċidju. Kif żvela One News u ġie konfermat mill-pulizija il-mottiv wara dan l-omiċidju kien serq. Nifmu li allegatament Muka l-ewwel li spara t-tiri lejn Dr. Pandolfino li nstab mejjed fl-intrata, imbagħad tela fis-solar ta' fuq u spara lejn Maciejowski. Maciejowski nqatel b'tir f'rasu fil-waqt li Dr. Christian Pandolfino kellu 4 tiri, 2 f'sidru, wieħed fon u ieħor f'rasu. Bekk jidher li kien hemm tir li ma laqat lil ħadd mill-koppja. Dawn it-tiri ġew sparati minn pistola b'kalibru ta' 9 mm. One News jinsab infurmat ukoll li l-pulizija tqies li Drakomanski u t-tielet suspettat kienu qegħdin jagħmlu tfittxijiet sabiex jisirqu affarijiet prezzjużi. Nifmu li fid-dar kien hemm pittura u deb hekk kif Maciejowski kien kollezzjonist tal-arti kontemporanja u Pandolfino kien dilettant tad-deb tant li l-koppja kienet toħroġ libsa d-deb monqa. Daniel Muka u Viktor Drakomanski, iż-żewġ persuni arrestati sa issa b'rabta ma' dan il-każ, ġew akkużati wkoll b'serq ta' ġojellerija. Il-ħallelin li daħlu jisirqu mid-dar lussuża li tinsab fi triq Loker kantuniera ma' triq Tony Nickel damu biss 4 minuti fid-dar. Dawn il-ftit minuti swew il-ħajja tal-koppja.